Prim Ministru mistoqsija dwar Keach Kembri dolot u il-Times ħarġet artiklu fejn qalet li Keach Kembri u Brighton din jirrifjutaw li joħorġu il-loan agreement li bieħed iġibu skuża biex jgħidu li ma sarx tixħim. L-ewwel mistoqsija tiegħi minn tnejn hija għalissa jkun inti dan il-loan agreement rajtu? Naf biċ-ċert li l-loan agreement raħ u ġie ppreżentat quddiem il-maġistrat. Ġifieri dak għalik. Jimma noqgħodx nidħol biex niġbor il-provi, qed quddiem il-maġistrat u naf li ġie ppreżentat quddiem il-maġistrat. Tieni mistoqsija, temmen li dan il-loan agreement, ċoe li raġuni għalfejn għaddew 100,000 euro mill-kont bankarju ta' Willerby Pilatus Bank għal kont bankarju ta' Keith Ellinge Kembri f'Pilatus Bank, ir-raġuni kienet veru loan agreement u mhux tixħim temmena dil-verżjoni. Iva nemmena. Anke jekk hemm rapport mill-FIA li jgħid li hemm ċans kbir dan huwa bogus loan. Jien nieħu pjaċir fi-żmien li ġej nisma' aktar dwar dan ir-rapport tal-FIA u l-iskopijiet. Ġi publikat fit-Times. Le, nieħu pjaċir fi-żmien li ġej forsi jkollna iktar fit-Times. Nieħu pjaċir nisma' iktar. Ara, ir-rapport tal-FIA. Permettili isma' x'qed inwieġbek jekk jogħġbok. Nieħu pjaċir fi-żmien li ġej nisma' aktar informazzjoni dwar dan ir-rapport tal-FIA. Hemm diġà x'jgħid ir-rapport tal-FIA. Stay tuned. Nisimgħu dwar. Għandek xi informazzjoni tixtieq taqsam magħna? Mela, permetti li ħanejdlek fih ir-rapport tal-FIA. Fih li hemm bżonn li dan ir-rapport jitressaq għand il-pulizija li hemm ċans li din hija bogus loan. Ir-rapport tal-FIA jgħid li din hemm ċans kbir li hija bogus loan. Ma taħsibx li l-poplu għandu jkun jaf qabel x'sa jsir minn Keach Kembri milli tgħidilna qal wara l-elezzjoni. Id-deċiżjonijiet dwar it-tim li jkun madwari noħodhom fil-mument opportun. Le, dak li għandu x'aqsam mal-personal choices tiegħi jien ħanagħmilhom fil-mument opportun.